Insemmilkom dan l-aġġornament tal-5:30. Skont rapport tal-KPMG sal-aħħar ta' din is-sena jiġifieri sa xarejn oħra ma' Smart City kellhom ikunu impjegati 2800 ħaddiem. Kien fuq dan ir-rapport li fil-Parlament iż-żewġ naħat tal-Kamra votaw favur li l-Gvern jgħaddi l-art lil Smart City. Intant minkejja li Austin qal li l-Gvern ma ħarid sold fuq dan il-proġett, jirriżulta li biex tal-art fil-kalkara lil Smart City, il-Gvern kellu joħroġ 15 miljun euro. Ebda interess fis-sejħa l-offerti biex ikun żviluppat il-villat sportiv tal-Marsa. Il-kumpaniji interessati kellhom ċansa nhar it-tlieta biex jitfgħu l-offerta tagħhom iżda ħadd ma għażel illi jagħmel dan. 5 żviluppaturi kienu ħallsu għad-dokumenti meħtieġa li imbagħad 3 biss minnhom kienu urew interess konkret fil-proġett. Il-Partit Laburista jaqbel ma' Active Labour Market Policy li jkun pjan ta' xogħol fit-tul biex pajjiżna jkollu koerenza u konsistenza fil-qasam tal-ekonomija u x-xogħol. Dan qalu l-mexxej Laburista Joseph Muscat waqt laqgħa li saret fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista ma' tmexxija ġdida tal-Union ħaddiema Maqudin. Is-Segretarju Ġenerali Joseph Vella ippreżenta lill-mexxej Laburista kopja tal-Viżjoni Soċjali 2015 adottata mill-UHM fl-aħħar konferenza ġenerali tagħhom illi tinkludi fost l-oħrajn il-proposta tal-Active Labour Market, pjan fit-tul għal-qasam tax-xogħol. Tawno Farrugia ta' 33 sena mill-imsida kellu sentenza ta' 20 sena ħabs fit-Tunezija konfermata mill-Qorti tal-Appell f'Tunes stess. F'Ġunju li għadda kien instab ħati li f'Jannar tas-sena l-oħra ipprova jittraffika mal 50 kilo droga kannabis lejn Malta. Tawno Farrugia kien arrestat mill-Pulizija wara tfittxija illi saret fil-kamra tal-lukanda tiegħu fil-villaġġ ta' Nabiul. Il-Kunsill Nazzjonali Transitorju fil-Libja ddikjara li min kien responsabbli għal ta' Muammar Gaddafi se jgħaddi ġuri. Dan qed ikun irrapportat mill-Aġenzija tal-Aħbarijiet Għall-Arabija li qed tgħid ukoll illi l-Kunsill tas-Sigurtà tal-Ġnus Magħquda ġabet fit-tmiemu l-mandat internazzjonali ta' azzjoni militari fil-Libja. Sija twal ta' taħdidiet fi Brussell intemmu kmieni l-ħamis filgħodu bil-mexxejja tal-Unjoni Ewropea iħabbru li ntlaħaq ftehim dwar miżuri ta' emerġenza intiżi biex itaffu l-kriżi ta' dejn fiż-żona euro. Il-mexxejja Ewropej qablu fuq 3 miżuri prinċipali: li l-banek privati jaħfru nofs id-dejn tal-Greċja, li l-Fond Ewropew ta' Stabilità jitla minn 440 biljun euro għal triljun euro u l-obbligu fuq il-banek Ewropej li jżidu l-bażi kapitali tagħhom 106 biljun euro sa Ġunju tas-sena d-dieħla. Nhar is-Sibt li ġej f'dar il-Mediterran għall-konferenzi, One se jirringrazzja lil dawk kollha li ikkontribwew fis-suċċess ta' One Radio matul l-20 sena minn mindu ilu mwaqqaf. F'serata ta' 3 sigħat ta' parti l-preżentazzjoni ta' 26 rikonoxximent se jkun hemm spettaklu live mill-aqwa kantanti f'pajjiżna. Matul il-ġurnata tal-lum fis-Sala tar-Repubblika f'dar il-Mediterran kien għaddej ix-xogħol fuq il-palk u l-setjar tal-mużika. Il-temp għal matul il-jum tal-ġimgħa 28 ta' Ottubru mistenni jkun waqtiet xemxin illi jsir ftit jew wisq imsaħħab kultant bil-possibilità ta' xi ftit xita. Il-viżibilità tajba, ir-riħ moderat mixlok. L-ogħla temperatura 22 grad Celsius, l-inqas 17 grad Celsius, indiċi tar-raġi UV4. Total ta' xita fl-aħħar 24 siegħa 0 mm.1. Xita mill-1 ta' Settembru 73 mm.2. Il-baħar moderat bl-imbatt baxx mill-vant. Temperatura tal-baħar 22 grad Celsius.